Facebook, idħlu hemmhekk, għamlu like, ixxerjaw il-paġna tagħna u bħalissa tnediet kompetizzjoni għal jum San Valentino. Dak kollha li jidħlu fil-paġna tagħna jistgħu jitlu biċ-ċans li jirbħu weekend break grazzi għal Cavallieri Art Hotel. Għandkom weekend break mill-isbaħ ġodin il-Lukanda. Grazzi ovvjament għal Cavallieri Art Hotel. U bħalmet taraw jingħaqad miegħi veteran ieħor waqt il-programm tagħna qed nirreferi għal Vella li għadu kemm nieda kanzunetta ġdida mill-album 60 Plus għal jum San Valentino. Kif aħna? Mux ħazin, ta' Is-sera tat-tajba, grazzi ħafna. Ovvjament kellna ħafna suċċessi. Jien li ovvjament ħanitkellem waħda milli bajt nisma' u naħseb waħda milli għamlet hits kbar ukoll lokalment, naħseb Filip. Ġenna Unfern? Naħseb jew waħda minn dawk illi mhux tal-li naħseb mal-interpreta li anke telat fil-kwalifika fil-lista ta' dawk is-songs popolari. Ħad pjaċir. Mhux easy li tagħmel song illum. Speċjalment bil-Malti, ascoltant. Taf kif in is-sitwazzjoni. Ħad pjaċir. Ekku, u issa. Grazzi għalikom ukoll għax kantajta live ukoll. Il-qalb, dikinhar verament ħarġet kanzunetta, kienet ħarġet sabiħa bl-arranġament tal-maestro. Kienet sabiħa immensu. Sfortunatament, għandna nuqqas tiegħu dan allura għall-inqas il-programm tagħna tiservi wkoll fuq din pjattaforma għal din il-festa mużikali biex ngħidula hekk. Il-kanzunetta li propju għandek issa l-jum San Valentino għandha l-isem vera hekk partikolari wkoll joqtok fil-laħm il-ħajn Għalfejn Tħobbni Daqshekk. Jiena naħseb li din kanzunetta maħluqa għal dil-ġurnata. Jien ktibta għal-mara tiegħi. Ekku, ma kellix dubju, ovvjament mit-titlu mill-ewwel. Jiena naħseb li inħoss li hemm żbilanċ kbir l-imħabba li tħobbni għalkemm jien nipprova li hemm il-laħħa. Ħossni dejjem qiegħed kif tajt bil-majnas. Bil-Ingliż ngħidilha. Allura biex nipprova niġidru kellha niġbilha din kanzunetta u ngħidilha. U issa paċi mela. Għalfejn tħobbni daqshekk. Fl-aħħar kitib li song. Jisimha l-mara, Filip, fakkarni. Marlies. Ija tiegħu sa Filip, ija taw issa. Marlies, inselmulek minn hawnhekk, ovvjament kanzunetta li wkoll tista' tiġi relatata ma' kull min jismagħha fir-realtà, Filip. Għalhekk ddeċidejt li nirrilisja għal dan iż-żmien għax hija kanzunetta maħluqa naħseb għal maħbubin. U kanzunetta maħbubin. Xi tgħidilna fuq il-music video ta' din il-kanzunetta? Għeni naħdmu Nathan Vella dan il-video u kollu huwa minimalistiku ħafna. Iva. Għax ippruvajt iktar il-messaġġ jasal milli noqgħod. Hemm xi ħaġa interessanti fih dal-video, ġvera. Hemm xi messaġġi. Għax għamilna post fuq il-Facebook u għadna min jixtieq li jibgħat messaġġ li jiena ninkludih, insomma kien hemm xi 3 jew 4 koppji li nexxi li bagħtuna messaġġ. Interessanti ħafna, ja. U jiena sibt il-post fejn ndaħħal. Fejn daħalhom ukoll daħħalthom ukoll f'dan il-video huwa video ovvjament li sa nkunu qegħdin insegwu minn hawn ftit ieħor aħna minn hawnhekk ukoll nixtiequ nirringrazzjaw ukoll il-Filip. Hemm xi ħaġa oħra fil wara dan? Lejna, ovvjament nixtieq nirringrazzja lil kull min jissapportjana l-mużika Maltija, nibda b'dal-programm u lilkom kollha u bil-qalb u għata onura li għax intom fil-programm tagħkom tagħtu lok ħafna għall-mużika Maltija. Napprezza lil kull min jissapportja l-mużika tiegħi, napprezza kull min jgħinni biex il-mużika tiegħi tasal, ma nistax ma nsemmix it-tifel tiegħi li jgħinni fil-production, bħal Mark Kallia Baileys li jgħinni ħafna biex nirreklama tal-kanzunetta tiegħi hemm ħafna u ħafna u ħafna nies. Aħna minn hawnhekk, Filip. Verament nixtiequlek aktar suċċessi, aktar milli kellek ovvjament. Kanzunetta li se nkunu qegħdin insegwu flimkien bl-isem ta' Għalfejn ħabbejtni daqshekk. Tħobbni daqshekk. Kien iddedika lill-maħbubin kollha ta' kollha għal jum San Valentino. Għal jum San Valentino. Insegwu flimkien. Sena inti b'qajt dejjem l-istess Qatt ma rajtek titlef l-interess
tħobbni b'innoċenza li ma tantx naf nispjega, bla ma jien perfett fil-realtà. Inħoss ċertu nuqqas li ma nistax inlaħħaq miegħek, hija kbira wis l-imħabba tiegħek. Grazzi tal-paċenzja għax kultant inkun bħat-tfal, ma nirraġunax dal-moħba tal. Għalfejn tħobbni daqshekk, għajli kif tħobbni daqshekk, ma jistħollix li tħobbni daqshekk. Għalfejn tħobbni daqshekk. Għajt tissorprendini tippreferi li tkun miegħi, għadek titħaq biċ-xuċċati tiegħi. Tieħu ħsibi ċerta tkun li ma jonqosni xejn, tiddi għadam ħabtek dawk l-għajnejn. Għalfejn tħobbni daqshekk, għajli kif tħobbni daqshekk, ma jistħollix li tħobbni daqshekk, ma nafx għalfejn tħobbni daqshekk. Inħossni ħati għas kull ma rridx nibati dejjem dik hemm int. Minix kapaċi u mhux insiba paċi nħobbok kif tħobbni int. U proset hemmhekk għandna kemm rajna dik il-kanzunetta ġdida pjuttost li għadu kemm nida Vella għal Jum San Valentino. Aħna nawguraw il-Filip mill-ġdid. Aħna sa nkomplu il-programm tagħna u propju sa nkomplu inħabbru aktar kantanti li nexxilhom jagħmluha għat-tieni fażi ta' The Entertainers Singing Challenge. Minn hawnhekk nitlob il-grafika sabiex naraw anke lil dawn il-kantanti flimkien. It-tieni grupp kategorija A għandna lil Liza Gawci, Eliza Stellini, Xajan Kutajjar,